sema kodbam azza nisimot tkellimna lum fiskit il-kelma tiegħek tkun id-dawl Lodwa tajba lil kulħadd, lilkom u dawk li qegħdin jisimgħuna u jarawna bil-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. U tinġbarna fl-imkien hawnhekk biex niċċelebraw din l-Ewkarestija sejjer nofrqu disa r-Roħ Sofij Korser. Illum qegħdin infakru waħda qaddisa tfajla żgħira ħafna, Santa Marija Goretti, Verġini u Martri. Se ngħidu kelmtejn dwarha. Biex inkunu denji bikun jistħoqilna ejjew nitolbu l-Mulej jaħfrilna. Inti triq li twassalna għand il-Missier Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-għena tal-qaddisin kollha Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, għajn tal-innoċenza, ħabib tal-erwieħ safja, intajt il-grazzja tal-martirju lill-qaddejja tiegħek Marija Goretti meta kienet għadha fil-fjur ta' ħajjitha bħalma lilha żejjinta bil-kuruna tar-rebħa wara taqbida ħarxa hekk ukoll fit-talb tagħha għamel li aħna nibqgħu sħaħ fil-ħarsien tal-kmandamenti bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Alla ried iġarrab lil Abraham u qallu: Abraham, u hu wieġbu hawn jien u qallu: aqbad lill-ibnek il-waħdini li inti tħobb lill-Iżak u mur lejn l-art ta' Morija u hemm offrih b'sakrifiċċju tal-ħruq fuq waħda mill-għoljiet li jien se ngħidlek. U Abraham bakkar mas-sebħ, xett il-ħmar tiegħu, ħadd tnejn mill-qaddejja tiegħu u lill-Iżak. Qatta' il-ħatab għas-sakrifiċċju tal-ħruq u qam u telaq lejn il-post li qallu bih Alla. Fit-tielet jum Abraham rafa' għajnejh u lemaħ il-post mill-bogħod. U Abraham qal lill-qaddejja tiegħu: oqgħodu hawn bil-ħmar u jien u ż-żagħżugħ immorru sa hemm u nagħtu qima u nerġgħu lura ħdejkom. U Abraham qabad il-ħatab għas-sakrifiċċju qabbih fuq Iżak ibnu, ħa f'idejh in-nar is-sikkina u telqu t-tnejn flimkien. U Iżak qal lill-Abraham missieru: Missier, dak wieġbu, hawn jien ibni. U Iżak wieġbu: hawn huma n-nar u l-ħatab, fejn hu l-ħaruf għas-sakrifiċċju tal-ħruq. U Abraham wieġbu: Alla jaħsebu għal-ħaruf għas-sakrifiċċju ibni, u baqgħu sejrin it-tnejn flimkien. U waslu fil-post li kien semmilu Alla, u hemm Abraham bena l-artar u firex il-ħatab fuqu. Rabat lill-ibnu Iżak u qiegħdu fuq l-artar fuq il-ħatab. U Abraham met idu u qabad is-sikkina biex joqtol lill-ibnu. U sejjaħlu l-anġlu tal-Mulej mismewwiet u qallu: Abraham, Abraham, u dan wieġbu: hawn jien. U qallu l-anġlu: la tmidx idek fuq iż-żagħżugħ u tagħmillu ebda ħsara għax issa naf li inti tibża minn Alla u ma ċaħħadniex minn ibnek il-waħdini. U Abraham rafa' għajnejh u ħares madwaru
u ra muntun waraħ maqbut minn qrunu fil-frijej. U Abraham mar u qabat il-muntun u offrih b'sakrifiċċju tal-ħruq minn flok ibnu. U Abraham semma dak il-post Jahwe Jire, jiġifieri il-mulej jipprovdi. Kif għadu jingħad sal-lum, fuq il-muntanja Jahwe Jire, il-mulej jipprovdi. U għattini darba l-anġlu tal-mulej sejjaħ lill-Abraham mismawiet u qallu, naħlef fuq ruħi, oraklu tal-mulej. La darba int għamilt ħaġa bħal din u ma ċaħħatnix minn ibnek il-waħdini, jien imbirkek żgur u nkattarlek sewwa lil nislek bħal kwiekeb tas-sema u bħal ramel f'xatt il-baħar u nislek għad jired bwieb l-edewwa tiegħu. U jitbirku b'nislek il-ġlus kollha tal-art tal-li smajt minn kelmti. U Abraham raġa' lura ħdejn il-qaddejja tiegħu u qabdu u telqu flimkien lejn Birsaba. U Abraham baqa' jammar f'Birsaba. Il-kelma tal-mulej. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Inħobb il-mulej għax sama leħen it-ħannin tiegħi għaliex hu tani widen fil-jum li fih sejjaħtlu. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Il-ħbula tal-mewt dawruni, l-irbit tal-imwiet ħakimni, fin-niket u fil-emsib truħi, imma isem il-mulej sejjaħt, mulej nitolbok salvani. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Ħajjin il-mulej u ġust, twajjeb u Alla tagħna, iħares id-dajfa l-mulej, jien kont makus u hu ħelisni. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Għax mill-mewt ħelisli l-ħajti, lill-għajnejja mid-dmuħ u l-riġlejja mit-tfixkil. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Alleluja, alleluja, alleluja. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdalna il-ministerju ta' din il-ħbiberija. Alleluja, Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu talab dgħajsa qasam il-baħar u baqa' sejjer fil-belt tiegħu. U ħadulu qudiemu wieħed mifluġ mixħud fuq friex. Kif ra l-fidi tagħhom Ġesu qal lill-mifluġ: għamel il-qalb ibni b'nubietek maħfura. Xi ħud mill-kittieba bdew jgħidu fihom minfushom dan qiegħed jidej. Ġesu għaraf x'kienu qegħdin jaħsbu u qalilhom: imma għaliex qegħdin taħsbu ħażin f'qalbkom? Għax x'inhu l-eħfef tgħid b'nubietek maħfura jew tgħid qum u imxi? Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-nubiet fuq l-art, qal lill-mifluġ: qum, aqbad il-fresh tiegħek u mur lejn darek. Dak qam u telaq lejn daru. In-nies meta raw dan beżgħu u qabdu jfaħħru lill-Alla li ta' seta bħal din lill-bnedmin. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu bit-tagħlim. Mena llum il-Knisja 6 ta' Lulju qiegħda tfakkar il-waħda qaddisa tfajla ta' 12 sena. Twieldet fl-1890 u mietet fl-1902.
90 110 u 12 il-sena. 13 kienet għadha mal-qotom din it-tifla Marija Goretti. Familja fqira Nettuno qrib Ruma. Tant kienu fqar li l-familja tagħhom, id-dar tagħhom kienet maqsuma ma' żewġ familji. U l-istorja nafuha, missiera miet meta kienet għadha għandha biss 9 snin. U allura l-omm kellha mhux bżonn, obbligata li tmur taħdem fil-LEA. Darba marret fil-għalqa u ġuvni Alessandro Sirinelli daħal bil-moħbi fid-dar, sab il-din it-tifla ta' 12 sena tieħu ħsieb oħta iżgħar minna, u talab minna ħwejjeġ li rrida talla ma seteċ, ma ċidieċ, u liħor b'sikkina b'mus bedajti għad-daqqiet biex iċċiedi u 14 daqqa u hija. U nkixef kollox, ħaddu għall-isptar u r-riżulta li waslet biex tmut. Marru ħdejja umma naturalment il-kappillan u għalila Marija, mument qawwi taħfirlu il-min għamillek hekk u man kien fadlilha saħħa twieġeb iva u għamlitlu sinjal li taħfirlu. U marret quddiem Alla tgawdi l-mulej għall-eternità u l-bambin ried. Imbagħad saret qaddisa ftit snin wara, xi 50 sena wara, mill-Papa Piju 12. Illi l-istess somma kienet qiegħda preżenti fuq wheelchair fil-pjazza tisma' li l-Papa jiddikjara lil tifla tagħha il-Marija Goretti qaddisa. U llum il-Knisja qiegħda tfakkarna f'din it-tfajla ta' 12 sena. Kemm għandha ħut il-eżis x'tgħallimna din it-tifla ta' kemm għandha x'tgħallimna meta llum ħut il-eżis kull ma nagħmlu nippruvaw biex il-ġisimna mill-inqas li nistgħu nagħtuh dbatija u sforz. Kemm għandha x'tgħallimna din it-tifla mill-mod kif aħna nitkellmu u nħarsu, mill-mod kif aħna nilbsu biex ma nkunux ta' skandlu għal ħadd ieħor. Isħana, iva, ma jfissirx li b'daqshekk tkun ta' tfixkil għall-oħrajn. Ta' 12 sena tħalli ħajjita f'martirju għalhekk libs l-aħmar, ixxerred demma biex hija ma toffendix, ma tiksirx il-liġi ta' Alla. Ejjew nitolbu għal Santa Marija Goretti, għax xebbiet b'mod speċjali biex ikunu ta' xhieda fil-ħajja tagħhom u biex jekk iħossu xi sejħa, xi vokazzjoni għal ħajja reliġjuża huma jilqgħu u jaċċettaw dik is-sejħa li jkun għamlilhom il-mulej. Inqumu bil-wifqa. Il-missier li jissakrifika lill-ibnu fuq is-salib għal maħfra ta' dnubietna nitolbu biex il-Knisja li twildet mill-kustat ta' Kristu msallab tkompli xandar il-Vanġelu. Nitolbu biex kull ċittadin imdawwal mill-Ispirtu Santu isir profeta bil-kliem u bil-email. Nitolbu biex il-komunitajiet tagħna ikunu spazji ta' maħfra fejn kulħadd iħossu maħbub u milquh. Nitolbu għall-erwieħ tal-purgatorju li qegħdin jistennew it-talb tagħna biex il-mulejja tihom il-mistrieħ ta' dejjem. Dawn it-talbiet mulej inresquhomlok permezz ta' ommok u Omna Marija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa' Missier ħanin l-offerta li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' Santa Maria Goretti u għamel li aħna għaddejja tiegħek inkunu qawwija fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq, nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Misser Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex Santa Maria Goretti ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġib meta tur il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dgħajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes għal bil-ħtija tiegħek biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu il-kobor tiegħek Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tali dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Roħ Sofi Korser. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Bħalma naf la ddaħħalniex. Għalistna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li jien trid fija int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf talla. ħaruf talla. Danu Ġesu il-ħaruf talla li jneħħi d-dnubiet tad-dinja fejn jindawk li huma mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Iżda jgħid kelma waħda, ġisem ta' Kristu. Id-dem.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli. Nitolbu. O Alla, inti tajtna dawl tal-aġeb fuq is-salib permezz tal-martri tiegħek Santa Marija Goretti, fil-ħnina tiegħek għamel li bil-qawwa tas-sakrifiċċju li joffrejnielek inżommu dejjem fidili ma' Kristu u nħabirku fil-Knisja għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Inselmu l-Madonna qabel nħallu dan it-tempju tagħha. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Infaħru lil Marija. Madonna ta' Pinu. Madonna